Is-solidarjetà ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista bħala kumitat niltaqgħu ma' diversi ħaddiema u dejjem tqum dis-suġġett il-biża' fost il-ħaddiema li jisprimu l-opinjoni tagħhom. Aħna ħassejna l-dover li intellaw dis-suġġett u nagħmlu konferenza minnha. Konferenza ħassir nhar is-Sibt 19 ta' Settembru ġewwa l-Excelsior Hotel bejn id-9 u l-nofsinhar. Ħatiftaħ il-konferenza Segretarju Ġenerali Rosette Take. Mbagħad għandna tliet kelliema Roslyn Borg, Gato Vella u Teris Komodini li huma esperti fis-suġġett. Fost suġġetti li ħansemmu huma prekarjat, il-trade unions u l-biża' tal-ħaddiema u kif ukoll ix-xogħol x'tip ta' xogħol issa qegħdin noffru il-poplu Malti. Il-konferenza hija konferenza b'differenza għax ħanatu iktar ċans il-min hemm preżenti li jitkellem. Mhux se jkun hemm media, ġifieri kulħadd ħajkun fil-libertà kollha li jisprimi l-opinjoni tiegħu u nisperaw illi aħna nieħdu dak li verament il-ħaddiem Malti qed iħoss bħalissa. Minn dak aħna nkunu nistgħu mbagħad nevalwaw u nagħmlu wkoll policies li jxirqu d-dinjità tal-ħaddiema Maltin.